Skont Silvio Xkembri, membru fil-kabinet ta' Roberta Bela, klim l-eks mexxej laburista Dom Mintoff għadu jozza l-lum. Dan intqal f'attività suppost għazzazax f'Bormla fejn iddominaw messaġġi ankrati mal-passat, tant li saħansitra ġew ripetuti messaġġi ta' 40 sena ilu. Mintoff li il-persuna li kull min kien segwih u jisma' x'inhu jgħid u jaqra x'inhu jgħid. Jaf li dak kollu li kien jgħid għadu validu sal-ġurnata tal-lum. Fost aktar diskorsi miktubin u preparati minn qabel ma naqsux messaġġi ta' attakki kontra l-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu kif ukoll persuni li ma jaqblux mal-Labor. Minnaħa tagħha Mart il-leader Lidja Bela li sansitra tkellmet kważi aktar minn żewġa ipprovat tikkritika lill Partit Nazzjonalista rigward il-proposti li għandu dwar l-annimali. Iżda fil-waqt li għamlet referenza għal dawn il-proposti partikolari tal-Partit Nazzjonalista ma kienx kapaċi imqart lissen weda waħda li l-Labor għandu għal dan is-settur.